Is-sitwazzjoni f'pajjiżna se taqleb għal ħażin malajr ħafna. Dak il ħabbar il-Gvern huwa diżappuntanti, il-Prim Ministru qed ipinġi stampa li hi differenti mir-realtà. Skont il-korpi kostitwiti, is-suppost miżuri ta' Roberta Bela mhux se jwaqfu it-telf ta' impjiegi li se jkollna fil-ġranet u l-ġimgħati li ġejjin. Dawn huma biss uħud mid-dikjarazzjonijiet ibsin ħafna li ħarġu fl-aħħar 24 siegħa mill-imsieħba soċjali wara li l-Prim Ministru l-erba' ħareġ jgħid li qed iressaq pakkett ta' għajnuna ġeneruż biex jilqa' għad-daqqa tal-coronavirus fuq l-ekonomija tagħna. Ma naqbilx miegħek illi dan huwa ftit, anzi qed nagħmlu pakkett li huwa ġenerus. Iżda l-korpi jaħsbuha ferm differenti. L-MHRA pereżempju qed tgħid li dak li ħabbara Bela bla dubju illi mhux biżżejjed u rreferi tal-miżuri bħala diżappuntanti. Il-Kamra tal-Kummerċ ukoll użat kliem iebes ferm fl-ewwel reazzjoni tagħha għal dak li tħabbar u qalet li dawn il-miżuri mhux se jwaqfu t-telf ta' impjiegi. Fi stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ esprimiet biċ-ċar id-diżappunt tagħha u qalet illi jekk adapitada jitħabbru aktar miżuri dan jaf ikun tard wisq. Kien f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja fejn il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li l-Gvern qed jippreżenta pakkett ta' miżuri li skontu jammonta għal 1.8 biljun euro. Fil-verità, nofs dan il-fond se jmur kollu għal garanziji bankarji u mhux flus diretti lin-negozji. Tantu hekk li fi stqarrija l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem qalet li hemm differenza bejn dak li ġie ppreżentat u dak li realment se jibbenefikaw minnu l-kumpaniji f'pajjiżna. L-MEA qed tinsisti li dan u ftit wisq biex inżommu l-ekonomija tagħna milli tereq. 700 miljun euro oħra se jkunu posponimenti ta' ħlas ta' taxxi u allura anke hawn qed nitkellmu fuq flus li mhux se jmorru direttament fil-bwiet tal-ħaddiema, kontrarju għall-impressjoni li prova jagħti Roberta Bela fil-konferenza tal-aħbarijiet. Dawn it-taxxi jridu jitħallsu xorta b'mod retroattiv. Meta ndirizza lill-midja Roberta Bela ma semma xejn dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jorħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, anzi meta mistoqsi minn Net News Abela farfar ir-risposta fuq Silvio Xkembri. Dan aħna dejjem għedna li kulħadd ħajkun qed jerfa' biċċa. Il-Prim Ministru beda l-konferenza tal-aħbarijiet billi tkellem dwar il-lif tal-kwarantina u qal li minħabba dan il-pis se jkun qed jagħti 350 euro għal kull impjegat biex jitħallas dan il-lif. Miżura li l-MHRA qed tinsisti li mhix biżżejjed għaliex iċ-ċifra iferm aktar baxxa minn dak li qed jistennew il-ħaddiema. Il-Prim Ministru minnaħa tiegħu konferma għal aktar minn darba id-daqqa li se jieħu l-ħaddiem f'dan iż-żmien diffiċli. Tgħidli kulħadd jista' jaqgħadha filgħodu jqumu jikkritika u jgħid qegħdin taħsbu fuq paga ta' 800 euro fix-xahar. Iva, tista' tagħmilha dik il-kritika u li jiġifieri min qed jaqla llum 1000 euro fix-xahar ser ikollu tikka ta' tnaqqis. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Finanzi ammetta li dan mhux se jkun l-akbar pakkett finanzjarju li qed jiġi offrut meta wieħed iqabbel ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dan fil-waqt li l-Ministru Xkembri qal li bħalissa hawn ma' 12,000 persuna milquta mill-eluq tal-iskejjel u allura l-Gvern se jkun qed iħallas lif addizzjonali għal dawk milquta. Il-Gvern qed jistma' illi bejn 20,000 sa 44,000 ħaddiem jistgħu jiġu affettwati minn din il-kriżi fosthom impjegati fl-industrija tat-turiżmu.